Sydney, però... Da? Rimni, għanda naqra hotspot għalik. ħana għajlek, għax mi għak jadon kono fast, għax anke aħna, nkun rridu naqta għar reklami. Minn dawk li san sellim lek, minn lek, minn ħan semmi lek nis. U għajt li, li mliktar ma jnis lek xilek. Ma jnis xlili? Ma jnis lek xilek. Ma jnis lek xilek xilek. Nibdew minn, għen su minto. Tina grade, minn għen satem? Minn għen satem, naħseb minus 5. Minus 5. Alfred Sant. Naħseb 7. Taħra, għam relationship. Peter Buzottil. Għadu ma d-deċidix. Għala. Naħra paħħir saqsi li lu. Jennek ħasre klu, għax ma japprezzaw sintix għettamil għal dal-pajjiż, roħi. Zomu għad, xiex għettamil għal Malta. Mini. Ma tuħuġ għal iklu, ta' pero jinnejda kaħjer pajt il-Kanada jen propja. Taħseb. Isma, kem kontilek il-Kanada jen? Il-Kanada mitna xil sena jena. Jħasre uġidura. Issa kieku bqajtem, ma kunxu konna programmi għal pal dawkek, pal tal-Australia, kien jismu Waltz in Canada. Canada, Waltz in Canada. Eh? Taħseb. Kien għafu għadija tajba, naħseb hija. Isma, kien namlu direkt minn hemm. Ettara, u għahna xiex ma jkunx għafin is-supportu kaw. Fissilx, fissilx, kien ikun tajb. No. Għajtlek, jien għabżajtek. Ħan saqsej, mistoqsej. Kellimni. No, no, mistoqsej għanaqra diretta. Kull ħadd qed jaħseb li inti mxejta tnej għax qed tibża' minn ġiżel. Ta' vera no. Le jiena ħassejt li fil-pajjiż bħalissa hawn atmosfera ta' bidla u allura smajt mill-poplu u vvutajt għall-bidla. U allura mexxejt huwa tnej. U ejja lu, bebe din, fariddaw, ejja. Ejja nkullu għanesti, lu. Għax naqbdek mitċingi, lu. Ejja, bis-serjeta, jina, insegwi l-atmosfera dal-pajis, u għallura ħassejt li għanaw bżonna l-bidla, u għallura ħassejt li għandu konstrument l-bidla. Tara, Ġiżel? Rajt episodju wieħed is-sena l-oħra. Ovvjament kont qegħdin fis-sens ġurnata allura ma rajt. Issa almenu tista' tara. Issa nista' nara. Jekk mhux għalhekk mexxi.